Fi kliem Bernard Grech il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja għax din qed tnaqqar il-kwalità tal-ħajja ta' ħafna nies. Ħanibqgħu ġimgħa wara ġimgħa nindirizzawha għaliex l-għoli tal-ħajja qiegħda tnaqqar b'mod perikolus il-kwalità tal-ħajja ta' ħafna u ta' ħafna nies. F'intervista fuq Net FM, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li din hija kwistjoni importanti ħafna li qed jindirizza b'mod konkret billi ta' is-soluzzjonijiet. Iżda l-Gvern ta' Robert Abela ma jridx jirrikonoxxi li għandu problema. Tajnieh is-soluzzjonijiet 40 miljun fond biex jittekilja l-importazzjoni u l-esportazzjoni ħalli nilqgħu għall-impatt fiż-żieda tal-prezzijiet kawżata mill-importazzjoni u mill-esportazzjoni. Edna hemm bżonn li mmorru inħarsu lejn il-living income. Xejn dal-gvern laqqas irid jiddiskutih, Robert Abela laqqas irid jiddiskutih. Għaliex? Għax ma jinteressax min-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mhuwiex ġust li l-Gvern jibqa' jagħti l-miljuni lil Stewart u Vitals meta kulħadd jaf li s-servizz tas-saħħa mar lura b'mod allarmanti fosthom mediċini out of stock, waiting list ma jispiċċaw qatt, swali li jinsabu mitluqa u l-mod kif qed jiġu trattati l-infermiera. Bernard Grech tkellem fost oħrajn dwar in-nuqqas ta' sigurtà f'pajjiżna hekk kif il-Gvern innesa wkoll lill-Pulizija. Ma jistax ikun li jibqa' jkollna gvern illi ma jinvestix fis-sigurtà tal-pajjiż b'kull mezz inkluż billi jinvesti aktar fil-pulizija għaliex kulħadd jixraqlu aħjar. Huwa qal li kemm il-Partit Laburista ilu fil-Gvern id-dejn tal-pajjiż żdied b'mod eżaġerat. Saħaq li l-ħaddiema tal-Air Malta wedduhom minn kollox immissa inbidel kollox kif anke ġara ma' diversi ħaddiem oħra f'setturi differenti. Il-Gvern għandu obbligu li mill-aktar fis possibbli jara li jsalva l-Air Malta, però mhux għaskapitu tal-ħaddiema li tant taw servizz importanti lil pajjiżna. Dwar il-work-life balance il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li permezz tal-ħidma tal-MEP Nazzjonalista David Casa il-familji Maltin se jkollhom iktar għajnuna, iżda l-Gvern se jkun qed idaħħal biss il-minimu li huwa rikjest mill-Unjoni Ewropea. Mhux veru jemmen fil-ġid tal-familji tagħna, mhux veru jemmen li l-familji Maltin b'saħħithom huma n-nukleju tas-soċjetà tagħna. Filwaqt li ringrazzja lill ex viċi kapijiet Robert Arrigo u David Aġus għal ħidma tagħhom matul is-snin li servew fil-kargi rispettivi tagħhom, appella biex wieħed jara biss l-interessi tal-pajjiż u tal-Partit Nazzjonalista fejn kulħadd għandu jaħdem flimkien. Kull darba li b'xi mod jew ieħor qegħdin indajfu l-dal-partit, qegħdin indajfu lil pajjiżna. Bernard Grech spjega kif wara l-Kunsill Ġenerali li tlaqqa ftit tal-jiem ilu fejn Alex Perċi Kalaxxoni kien eled viċi kap, il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jiġġedded permezz ta' ristrutturar fil-midja tal-partit kif ukoll permezz ta' tisħiħ tal-kumitati. Partit illi aspira illi ikompli jissaħħaħ biex jibqa' ikun il-vuċi tan-nies, biex jibqa' jagħmel il-politika, biex jibqa' jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Marija Frankalanza għal Net News.